Għal sena oħra il-maratona għat-tfal kollha kienet waħda suċċess grazzi għad-donazzjonijiet tal-poplu Malti u Awċi li wieġeb għas-sejħa tal-Malta Trust Foundation biex tkun tista' tkompli tgħin tfal neqsin mid-dawl, tfal fuq l-ispettru tal-awtiżmu u tfal oħrajn li jiġu bżonn apparat teknoloġiku u sofistikat biex huma u l-familji tagħhom ikunu jistgħu jgħixu ħajjithom aħjar u bi ftit inqas diffikultajiet. L-ammont totali imħabbar fit-tmiem il-maratona tal-fondazzjoni li tmexxi l-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca kien dak ta' €1,210,653. Din is-somma sabiħa se tkompli tgħin biex il-Malta Trust Foundation tkompli tinvesti f'tamir li jbiddel il-ħajja ta' tfal. Fil-fatt, il-fondazzjoni diġà investiet €500,000 f'tamir bħal dan. Il-maratona ta' 12 siegħa xandret fuq l-istazzjonijiet kollha u matula stajna naraw ukoll il-progress li għamlu numru ta' tfal wara l-għajnuna li nataw grazzi għad-donazzjonijiet tal-persuni li ċemplu fil-maratona tas-sena l-oħra.